Għadd ta' deputati nazzjonalisti b'impjieg ma' entitajiet governattivi intalbu jibdew jirrapportaw għax-xogħol kuljum jew inkella ma jitħallsux. Rapport ippubblikat fil-ħarġa ta' The Times ta' 2 filgħodu żvela li għadd ta' deputati nazzjonalisti impjegati ma' entitajiet governattivi li ftit li xejn kienu qegħdin jidħlu għax-xogħol ġew identifikati mill-Gvern u ntalbu jagħtu spjegazzjoni ta' emilhom. Uffiċjal fiċ-ċivil ġie kwotat jgħid li din kienet id-direzzjoni politika li ngħatat mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex jindirizza kwistjoni li ilha tul is-snin fejn deputati li għandhom impjieg mal-Gvern jew entitajiet tiegħu kienu qegħdin jieħdu salarju tajjeb bla ma qatt jersqu fuq il-post tax-xogħol. Il-Gazzetta qalet li fost dawn id-deputati hemm Kristi De Bono li l-ġimgħa l-oħra talbet tibda tirrapporta x-xogħol fl-Awtorità Maltija għall-logħob wara snin ta' attendenza irregolari. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità konferma li De Bono talbet tirrapporta x-xogħol b'mod regolari. Hija għandha salarju ta' madwar 32,000 euro fis-sena. Il-Gazzetta qalet li tkellmet ukoll ma' bosta deputati oħrajn li qalu li għandhom arranġamenti flessibbli biex ikunu jistgħu iwettqu d-doveri parlamentari tagħhom. Fosthom il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius li għandu impjieg mal-Freeport Corporation u deputat nazzjonalista Robert Kutajjar li jaħdem fid-Direttorat għall-Ħarsien tal-Annimali. Deputati oħrajn b'impjieg mal-Gvern huma Herman Schiavone, Ivan Bartolo, Tony Bezzina u Ryan Kallus. Fis-stqarrija l-Partit Laburista sostna li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija li jitkellem ħafna dwar is-saltna ta' dritt, il-meritokrazija u l-użu għaqli tal-fondi pubbliċi ma kellux bżonn stejjer fil-gazzetti biex ifakkar li deputati tiegħu biex they walk their talk u jidħlu għax-xogħol bħalma jagħmel kull ħaddiem ieħor f'pajjiżna biex jaqla l-paga ta' kuljum. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li l-ipokresija grassa li sfortunatament u għamdawar biha l-Partit Nazzjonalista mhux f'dan ir-rigward biss iżda anki f'ċirkostanzi oħra tikxef kif sallum l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista għadhom jaħsbu li huma holier than thou. Qal li mhux tab xejn li l-poplu Malti Wawċi mhux qed jagħti każ lill-Oppożizzjoni. Il-Partit Laburista temm jgħid li jekk verament xi darba d-deputati nazzjonalisti qed jaspiraw li jibdew jitwemnu għandhom tal-inqas jibdew jemnu klimhom stess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.